Kont taf li l-anzjani li żjed li jħossuhom waħedhom fil-għaxijiet, fil-weekends u fil-vaganzi? Mhux waħdek tħossok waħdek, imma m'intix waħdek daqskemm taħseb. Aħna miegħek. Aging Matters. Kampanja imwassla lilkom minn riċerka ta' Caritas Malta. L-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja tfakkar il-San Carlo Borromeo Isqof. Dana twilet naħa tal-Lombardija fuq fl-1538 u kienu koll Isqof ta' dawk in-naħat fl-età żgħira ta' 21 sena, imma mhux biss ħadem b'żelu u qdusija għal riforma tal-kleru u anke l-istudji tas-seminaristi. Dak li kien jitlob il-Konċilju ta' Trentu. Ħaħsieb il-foqra u l-batuti u fil-pesta żmien il-pesta u stess bidejh mar jieħu ħsieb dawk li kienu morda. Nitolbu l-dan il-qaddis li jkollna dan iż-żelu u l-imħabba l-Knisja u nitolbu ħafna s-saċerdoti, reliġjużi u għal-vokazzjonijiet. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marja dejjem Verġini, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox. Jaħfrilna d-nubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Ħares mulej fil-poplu tiegħek dak l-ispirtu li bih lejt lill-Isqof San Carlo Borromeo għal il-Knisja tiegħek tiġġedded bla qiegħda u tkun ġbija ta' Kristu biex tista' turih lid-dinja. Dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Romani. Eżis, aħna għat li aħna ħafna, aħna ġisem wieħed fi Kristu u kull wieħed minna membru tal-ieħor. Aħna għandna doni differenti skont il-grazzja li Alla tagħna. Jekk għandna d-don tal-profezija, ħanħadmuh skont il-qis tal-fidi. Jekk għandna d-don tal-ministeru, ħanservu. Min għandu d-don tat-talim, ħajgħallem. Min id-don tat-tħeġġiġ, ħajħeġġeġ. Min id-don tat-tqassim, ħajqassam bidejh miftuħa. Min għandu l-awtorità fuq l-oħrajn, ħajmexxi bil-ħerqa. Min id-don tal-opri tal-ħniena, ħajamel dan bil-ferħ. Qisu li l-imħabba tagħkom ma tkunx wiġġ ieħor.
taħmlux il-ħażen, żommu mat-tajjeb. Ħobbu lil xulxin bħal aħwa, fittxu li tistmaw lil xulxin. Tħallux il-ħrara tagħkom tibret, tħeġġu fl-ispirtu, aqdu lil mulej. Ifirħu bit-tama, stabru fl-hemm, itolbu bla waqfien. Aqsmu ġidkom mal-qaddisin li jinsabu fil-bżonn, ilqgħu f'darkom lil barranin. Birku lil dawk li jippersegwitawkom, birku u la tisħtu lil ħadd. Ifirħu ma' min jifraħ, ibku ma' min jibki. Aħsbu f'xulxin l-istess, taħsbux fi ħwejġ kbar imma fittxu l-omli. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Żomm lil ruħi fil-paċi tiegħek, mulej. Żomm lil ruħi fil-paċi tiegħek, mulej. Mulej, ma tkabritx qalbi, anqas ma ntrefu għajnejja, jien ma ġrejtx wara ħwejjeġ kbar jew wara ħwejjeġ ogħla minni flimkien. Żomm lil ruħi fil-paċi tiegħek, mulej. Imma żammejt ruħi fis-skiet u l-mistrieħ, bħal tarbija f'ħoġor omma, bħal tarbija miftuma, hekk hi ruħi ġewwa fija, flimkien. Żomm lil ruħi fil-paċi tiegħek, mulej. It-tama Iżrael fil-mulej minn issa u għal dejjem, flimkien. Żomm lil ruħi fil-paċi tiegħek, mulej. Intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena inserraħkom jgħid il-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien, wieħed minn dawk li kienu ma' Ġesu għall-mejda, meta semgħuh jgħid dan qalu: ħini min jiekol il-ħobż fis-saltna tal-Alla? Iżdu wieġeb. Wieħed raġel għamel pranzu kbir u stieden ħafna nies. Meta sar il-ħin għall-ikel, bagħat lill-qaddej tiegħu għand il-mistednin biex jgħidilhom ejjew, għax issa ġalest kollox. Imma il-koll xorta waħda bdew isibu xi skuża. L-ewwel wieħed qallu xtrajt talqa u jeħtieġ li mmur nara, nitolbok tadirni. Ieħor qallu xtrajt 5 żwieġ barrin u sejjer nara x'jagħtu, nitolbok tadirni. Ieħor qallu iżżewwiġt għalhekk ma nistax niġi. Il-qaddej reġa' lura nsidu qallu kollox u s-Sinjur b'korla fuq u qal lill-qaddej tiegħu: ħaffef, oħroġ fil-pjazzett u t-triqat tal-belt u daħħal hawn il-foqra, il-matuba, l-omja u t-sopob. Il-qaddej imbagħad qallu: sar kif ordnajtin, Sinjur, hemm il-wisa. Qal lis-sit lill-qaddej: oħroġ fil-modijiet u fl-għalieqi, ġiegħ lin-nies tidħol, ħalli dari timtela. Għax kif ngħidilkom jien, ebda wieħed minn dawk li kienu mistiedna ma jduq l-ikel tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bl-Ingliż għandna proverbju li jgħid hekk: you can take the horse to the water, but you cannot make it drink. Inti tista' tieħu iż-żiemel sa fejn l-ilma, imma ma tistax iġġielu jixrob, ma jkunx irid jixrob. U hekk jiġri mill-istedina tal-Alla l-imbierek għalina l-koll. Ġesu jieħu din il-festa
li jipprepara dan is-Sinjur u jistieden għaliha. Ħafna mistednin jista' jkun kienu ħbieb tiegħu, jaf li huma ħbieb tiegħu, jew inkella jiġu minnu, jew inkella ta' ġewwa kif ngħidu bil-Malti. Imma dawn kollha sabu xi skuża. Dawk li suppost kienu miegħu jafuh l-aktar stedinhom għax kellu pjaċir bihom, kien mitħla tagħhom. Dawn kollha sabu xi skuża u ma ġewx. U allura mbagħad is-Sinjur jiftaħ l-istedina tiegħu għal kulħadd. Mur għal il-qaddej fil-pjazzett fit-toroq u jgħidil il-kull min issib u ġab il-foqra t-soppo plomja il-kulħadd. U kien baqa' l-wisa għax is-Sinjur jaħseb mhux għal ftit, għal ħafna. U allura għall-umur issa fil-modijiet u fl-għeliqi ħalli jiġi kulħadd u tintela. Għax dawk kienu mistednin ma kienx ħaqhom jieħdu sehem mill-mejda tiegħi. Jiena din il-kelma tal-aħħar tal-Vanġelu tbeżżani. Tbeżżani għaliex jiena naħseb li mistieden għand Ġesu. Bil-magħmudija jiena ġejt mistieden. Bil-magħmudija il-koll ġejna mistednin biex nieħdu sehem mill-festa mill-mejda tas-Sinjur. Imma kemm qed nieħdu sehem tajjeb? Kemm qed nieħdu tassew gost li stedinna dan is-Sinjur? Jew inġibu xi skuża l-ewwel hemm biex ma nipparteċipawx fil-mejda tal-mulej għal xi raġuni jew oħra. U s-Sinjur ma jaqta' qalbu qatt għax daru jrida mimlija u allura l-istedina tiegħu hija għal kulħadd, għal dawk li huma ta' ġewwa u għal oħrajn, għal kulħadd. Jibqa' jinsisti li d-dar tiegħu dan is-Sinjur tkun mimlija għal din il-festa li kienet diġà imħejjija. Aħna ma nistgħux inwarbu l-istedina tal-mulej. Jekk inwarbuha nkunu qed naħlu dan l-invid, din il-kelma li qed jagħtina l-imbirek li hu jridna miegħu. San Pawl fl-ewwel qari smajna kif aħna nkunu attivi biex nieħdu sehem fil-festa tas-Sinjur. U allura jgħidilna aħna għandna doni differenti skont il-grazzja li Alla tagħna u jekk għandna d-don tal-profezija ħanħadmuh, jekk għandna d-don tal-ministeru ħanservu, min għandu d-don tat-tagħlim ħajjallem u l-bqija dak kollu li smajna. Imma mbagħad fuq kollox San Pawl jgħidilna li aħna jridu nkunu komunità li ltqajna fi Alla l-imbirek, komunità li ngħixu dall-ispirtu li jrid minn Alla l-imbirek, dik il-festa li jrid jistedinna għalija dejjem dan is-Sinjur, irridu nifirħu ma' min jifraħ u nibku ma' min jibki. Flimkien, komunità li qed tgħix l-istedina tal-mulej u qed tgħixha b'ġenerożità, qed tgħixha b'imħabba. Dan li qed illum il-kelma Alla lilna qed tgħinna naħsbu f'dak li il-mulej irid minna, li naċċettaw l-istedina tiegħu, li mmorru bil-qalb għall-festa u l-mejda tiegħu, li nidħlu għandu f'din id-dar tiegħu fejn iridu nħossu ruħna mill-qwa u mhux aħna biss imma kulħadd u nagħtu semna ħalli verament tkun festa sabiħa għal kulħadd. Festa fejn l-aħwa jgħixu flimkien, l-aħwa tassew isibu il-ken u l-faraġ f'xulxin. Lesti li jifirħu ma' min jifraħ u jibku ma' min jibki. B'dawn il-ħsibijiet jew issa npoġġu l-mulej aħna qudiemu t-talb tagħna għall-Knisja biex tibqa' twaslilna din l-istedina ġeneruża tal-mulej u aħna narfuha
u bħala komunità u knisja waħda nieħdu sem attiv f'din il-festa tal-mulej. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-mexxejja tal-ġnus biex ma jfixklux bl-ambizzjonijiet tagħhom il-paċi, l-armonija li għandu jkun hemm bejn il-popli, ħalli l-koll dawn il-popli jarfu, jgħixu fl-istedina tal-mulej u jgħixu bħal aħwa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-eżiż tagħna mejtin li nemnu li ridu jipparteċipaw fl-istedina tal-mulej biex issa li daħlu fl-eternità tassew ikunu qrib għal parteċipazzjoni sħiħa f'din l-istedina u jaraw id-dawl ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal kull minnhom ġarrab biex ma jħossux imwarrab mill-istedina tal-mulej. L-istedina li qed jagħmel li jrid l-dawk li huma wkoll l-aktar vulnerabbli li jersqu lejh u jieħdu sem f'din il-mejda tal-mulej. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll mulej biex aħna bl-attività tagħna, bil-ferħ tas-sejħa tagħna, ngħixu l-mamudija tagħna u hekk inkunu mistednin attivi għal din il-festa tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna, grazzi li ma taqtaqat qalbek mill-bnedmin, anke jekk iġibu skuża jew oħra. Inti tibqa' tistennihom, tibqa' tixtieqhom għall-festa tiegħek. Għatina li narfu din il-grazzja u ngħixuha bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej mnidejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta li qiegħdna fuq l-artal tiegħek fit-tifkira ta' San Carlo Borromeo kif inti glorifikajtu għal ħeġġa tiegħu bħala rajt tal-merħla tiegħek u għal-kobol tal-virtujiet tiegħu, hekk ukoll bil-qawwa tas-sagrifiċċju li se nofrulek għamel li jkollna kotra ta' frott mill-emil tajjeb tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma' U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddu lek ħajr bi Kristu Sid. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Carlo Borromeo, inti tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħha fil-għerf bit-talim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis. Qaddis, Qaddis, mulej Alla tal-eżerċti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek.
Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati għal ħobs rat il-ħajr qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla bħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U jroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Takar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Iljun mal-Isqof tagħna Charles li jġib ukoll l-isem tal-Qaddis tal-lum San Karlu mal-Isqfijiet Joe u Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza l-Omtalla Marija, San Giuseppe l-Apostli, San Carlo Barromeo, San George Preka l-Beati Maltin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla, missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna u ridna ngħixu il-mulej Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil ħati għalina. U laħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek. Inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. Ħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll.
mill-qalb insellmu u nagħtu l-paċi l-xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenjien aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej, il-misteri qaddisa li bihom tqarbilna jimlew lil ruħna b'dik il-qawwa li biha San Carlo Borromeo wera ruħu bħala ministru fidil kollu mħeġġeġ bl-imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem l-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajri lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Kull pass li jmiss fis-servizz fih dan il-komunità tiegħek. L-Istitut tal-Formazzjoni Pastorali qed jistednuk tissieħeb f'diversi taħriġ li qed joffru, maħsuba li jkomplu jiffurmaw insara impenjati. Sew jekk l-involviment tiegħek isir fih dan parroċċa f'komunità lajkali, jew forsi int professjonist u tixtieq tifforma ruħek f'dak li għandu x'jaqsam mal-kura pastorali. Mal-PFI għandek l-opportunità li tapprofondixxi il-ħiliet tiegħek. Il-metodi ta' taħriġ huma diversi, kompletament wiċċ in wiċċ, online jew possibilità ta' taħlita bejn it-tnejn, blan li jakkomodaw ir-realtajiet tiegħek. L-iskema Get Formed hija opportunità ta' sussidju sa 70% tal-miżati.
Issieħeb illum l-esperjenza li mhijiex biss taħriġ, iżda esperjenza li biha tikber b'mod holistiku fis-servizz tiegħek lejn l-oħrajn. L-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana isma tal-btana, eħlesejna wiqaf magħna. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru minn tadbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ord u ereq l-araq tad-demm. Sirna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Li malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Li malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Li malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Li malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Li malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Li malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Li malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Li malik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Li malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa,
mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim għalik tagħna. Marija Amen. bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erbeħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien inkurrat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Jekk li titint kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa,
Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu, li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-dubietna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien mob bis-salib mingħand Pilatus għall-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun trid fis-semek. Ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna, palma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Li Malik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Li Malik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Li Malik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Li Malik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li Malik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li Malik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Li Malik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Li Malik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li Malik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li Malik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien mislub mal-għowda tas-salib. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun trid kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Li Malik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li Malik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li Malik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa,
ومبارك الفرط tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka int fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka int fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka int fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka int fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka int fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka int fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' tal-tana. Ġesu li twilet għalina brid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-irweħ kollha u għajn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana. Slima lik li lek ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Li lek nitniedu aħna li nibku nolfku dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijak, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa l-bżonnijiet tiegħu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek li kulli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattal tana. Kristu il-qattal tana. Missier eternalla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu Santu Alla. Henna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xeba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Xeb li tistħoq kull imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok steta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf.
Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka tar-rabta l-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. paraċ tal-imniktin, Itlob għalina. paraċ tal-migranti, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġini, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnista mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ħenna lina itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. għatilina għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqatta u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Tammik l-Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla bil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erbieħ. Amen. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu. Fariq fidejk Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qadde Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqla għandna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzoni, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Kun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu, is-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla l-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.